ġejjin. Kull ġimgħa qed nisimgħu ħafna każijiet ta' mwiet madwar id-dinja u ħafna ċifri u ħafna nies qed jippruvaw jikkalkulaw fejn qegħdin imma titgerfex għax daqqa jkun hemm ftit każi imbagħad daqqa tiġi ġurnata jkun hemm ħafna fejn bjindem ikoll il-ġurnalist mit-tim tagħna fetaħ in-numri u għamlilkom din l-analisi. Sal-lum 28 ġurnata wara l-ewwel każ ta' coronavirus Malta għandna 202 każi. 115 ir-raġel u 87 mara. L-iżgħar persuna affettata għandha 3 snin u l-ikbar 81 sena. L-ewwel każ kien reġistrat fis-7 ta' Marzu. Tifla ta' 12 sena li kienet imsiefra mal-ġenituri tagħha fl-Italja. Mill-bidu tal-coronavirus sal-lum ġew infettati aktar minn miljun persuna f'aktar minn 200 pajjiż madwar id-dinja. L-aktar pajjiżi infettati huma l-Istati Uniti s'issa b'259,000 persuna. Imbagħad l-Italja b'aktar minn 117,000 u Spanja b'aktar minn 117,000 każ. Fin-numru ta' każijiet aħna jidher li qegħdin viċin tal-Ingilterra. Ras ar-ras għandna każijiet kważi daqshom. Bl-istess mod ras ar-ras aħna qegħdin ħafna aħjar mill-Italja u minn Spanja. Ara kemm għandhom aktar każijiet għal kull miljun persuna. Biex nifhmu kemm aħna aħjar meta tqabbel il-popolazzjoni u fejn waslet l-imxija kieku f'Malta qed tinfirex bħalma qed tinfirex fl-Italja kieku Malta bħalissa għandna 872 każ, mhux 202. U kieku f'Malta s-sitwazzjoni hija gravi daqs kemm hija fi Spanja kieku bħalissa għandna 1107 każ, mhux 202 każi kif kienu reġistrati sal-lum. Illum, f'ġurnata waħda biss madwar id-dinja kienu konfermati aktar minn 50,000 każ u aktar minn 3,500 mewt, dan kollu f'24 siegħa. Madwar id-dinja s'issa fiequ aktar minn 226,000 persuna. Għal kollox, jiġifieri 21% ta' dawk kollha li mardu fil-pajjiżi kollha. F'Malta s'issa 2 persuni fiequ għal kollox. Biex nifhmu ftit aħna kif qegħdin ejja nqabblu issa ma' gżira oħra, Ċipru. Ras ar-ras aħna qegħdin qar minnhom, ejja nqabblu issa ma' gżira oħra li għandha popolazzjoni simili, l-Iżlanda. L-Iżlanda għandhom 1364 każ, meta aħna għandna 202 każi. Hemmhekk qed inqabblu pajjiż għal pajjiż. L-iżgħar stat fid-dinja huwa l-Vatikan. Bil-Papa b'kollox għandu popolazzjoni ta' 800 persuna. Hemmhekk ukoll għandhom 7 każijiet tal-coronavirus. Dawn kollha li semmejt huma numri ta' nies morda u fuq imwiet aħna għadna ma tkellimniex. Fuq imwiet hawn Malta għal grazzja tal-Alla s'issa ma miet ħadd. Fid-dinja kollha iżda mietu aktar minn 56,000 persuna. U dan huma n-nies mejta fl-Italja sa issa aktar minn 14,000 persuna, aktar minn 10,000 fi Spanja u aktar minn 6,600 fl-Istati Uniti. Imma Malta huwa t-tielet l-aktar pajjiż fid-dinja li qed jagħmel testijiet tal-coronavirus. Sissa aktar minn 9,000. Jadduna biss 2 pajjiżi, il-Korea t'isfel u l-Italja. Tant li WHO qalet li Malta qed tkun ta' eżempju f'din il-pandemija.